L-Awditur Ġenerali Charles Degwara esprima tħassib dwar l-istima li saret minn ditta privata li l-uffiċċju tiegħu qabbad biex jagħmel valutazzjoni ta' tneħħija tal-konċessjonijiet fuq l-art tal-14 ta' Sliema. Fl-laqgħa tal-Kumitat dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali għall-Verifika, l-Awditur talab lill-uffiċjali tiegħu biex jikkuntattjaw lid-ditta li għamlitilhom l-istima u jitolbuha spjegazzjoni dwar dubju li tqajmu fuq dik l-istima li stmat it-tneħħija tal-konċessjoni għal valur ta' 21 miljun euro. Stima li saret minn 3 periti indipendenti għall-Awtorità tal-Artijiet ivvalutat it-tneħħija tal-konċessjoni għal 8 miljun u 100,000 euro. Id-deċiżjoni tal-Awditur waslet ftit wara li l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, Robert Vella, daħal fid-dettall dwar kwistjonijiet u diskrepanzi li nstabu fl-istima tal-kumpanija Forward Architects li tqabdet mill-Uffiċċju tal-Awdituri. Wara l-preżentazzjoni dettaljata ta' Vella u l-punti tekniċi li semma, l-Awditur Ġenerali qal li l-kwistjonijiet li tqajmu huma ta' natura serja li ma jistgħux jiġu injorati. Aħna segwejna b'attenzjoni sieħa dak għal-CEO. Għalija personali dawn l-affarijiet jisemmew huma ġodda qatt ma smajt bihom. U huma xokkanti. Huwa sostna li se jaħduha bis-serjetà u li diġà ta' istruzzjonijiet biex jibdew diskussjoni immedjati mad-ditta biex jiċċaraw il-punti msemmija mill-Kap Eżekuttiv tal-Awtoritajiet tal-Artijiet fosthom rati li ma kinux jikkorrespondu ma' suq skont l-eżerċizzju tal-lens u assunzjonijiet tal-valutazzjoni li ma kinux trasparenti. Se noħduha bis-serjetà ħafna minn għada qed nagħti inkarigu sur Merċi naqbdu u niddiskutu immedjatament ma' Forward għax jekk dak jisemma s-Sur Vella f'ċertu affarijiet huma veru, huma affarijiet sejji ħafna ma jistgħux jiġu aċċettati. L-Awditur Ġenerali qal ukoll li l-uffiċċju tiegħu lest jirrapporta lura dwar fejn l-analiżi tagħhom kienet tajba u fejn seta' kien hemm nuqqasijiet, għax saħaq li l-kredibilità tal-uffiċċju trid tibqa' tiġi issalvagwardjata. Fil-laqgħa Robert Vella ppreżenta analiżi tal-Awtorità tal-Artijiet dwar żewġ rapporti ta' stimi, wieħed minn Grant Thornton u ieħor minn Forward Architects, imqabda mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Huwa sostna li skont l-eżerċizzju tal-Awtorità kien hemm elementi li qajmu mistoqsijiet u li f'ċerti aspetti kienu meħtieġa aktar spjegazzjonijiet u verifiki. L-Awtorità tal-Artijiet qalet li beħsiba tkompli passi ġodda biex tasal għal valutazzjoni aġġornata, inkluż xogħol ibbażat fuq survey riċenti u pariri legali indipendenti bil-għan li l-proċess ikun aktar ċar u verifikat.